L-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien fid-deżert il-ġimgħa kollha ta' wlied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. U wlied Iżrael qalulhom: Mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba? Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġimgħa kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: Ara, se nibatilkom xita ta' ħobż mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata. Biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt id-gergir ta' wlied Iżrael. Kellimhom u għejdilhom: Fil-għaxija tieklu il-laħam u filgħodu tiġbgħu bil-ħobż. U tkunu tafu li jiena il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata summien tittajjar fl-għoli u għattiet it-tinet kollha. U filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida qabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa qisha ġlata fuq l-art. Malli wlied Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed il-ieħor: Manu? Għax ma għarfux x'inhu. Mosè qalilhom: Dan hu l-ikel lill-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalunna mis-sirjietna, inxandruh lin-nisel ta' warahom. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-eġubijiet li għamel. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna isħab fl-għoli u fetaħ bwieb smewwiet. U xita ta' manna batilhom xieklu, tom il-qamħ mis-sema. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobż tal-qalbenin. Ikel bix-xaba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma ġġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluqa ta' moħħhom. Immintom mhux hekk tallimtu l-Kristu, jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li hi f'Ġesu. Jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinsew il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa u li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fehma tagħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar, staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: Tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali, imma xkiltu mill-ħobż u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom. Għaliex lilu Alla l-Missier immarka b'siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: X'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla?
Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu: sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk. Sejjer tagħmel. Missirietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub tom jieklu ħobs mis-sema. U weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mose tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema, għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaġġ. Il-kelma tal-Mulej.